Saga li ilha għaddejja is-snin tidher li se tkompli tiġġebbed u l-membri tal-istess gvern li ħoloq il-problema kollha jfarfru minn fuq spallithom. Il-kuntratt skandaluż tal-beħ tal-isptarijiet ta' pajjiżna jidher li hu suġġett lil ministri tal-gvern li jħud minnhom kienu hemm biex jivvutaw favorih huma skomdi jwieġbu dwaru. Fosthom il-Ministru responsabbli mill-Ekonomija, Silvio Xkembri. Naħseb jiena dan fuq il-kwistjoni tal-isptarijiet hemm proċeduri l-qorti għaddejjin u fadlilkom tidħorx tistennew sakemm il-qorti tiddeċiedi. Kważi 10 xhur ilu fil-bidu ta' frar, il-Prim Ministru Robert Abela waqt mass meeting qal li kien waqqaf kumitat li fi ftit tal-ġimgħat kellu jagħmel fi kliemu stess stocktake tas-sitwazzjoni marbuta ma' dan il-kuntratt. Iżda ħadd ma jaf eżatt x'sab jew ma sabx dan il-kumitat. Staqsejna lill-Ministru Aron Farrugia li bħal kollega tiegħu ma kienx kapaċi jwieġeb la dwar x'sab il-kumitat u lanqas dwar il-Memorandum of Understanding tal-Vitals. Personalment m'għandix informazzjoni ċentik, nistiednek tagħmel dawk il-mistoqsijiet jew lill-Prim Ministru jew lill-Ministru kompetenti. Okay? L-istess risposta ħantik. L-istess risposta ħantik. Indirizza dawn il-mistoqsijiet lill-Ministru kompetenti. Minnaħa tagħha l-Ministru Giulia Farrugia qaltilna li l-kuntratt qed jiġi diskuss fil-fora. Dan huwa suġġett li jrid jiġi diskuss fil-fora propizja tagħha u ċertament li mhux il-lok li f'konferenza stampa marbuta ma' il-baħar qed titkellem fuq dan it-tip ta' kuntratt. Staqsejna x'inhuma dan il-fora bis-Segretarju Parlamentari Stefan Zrinzo Azzopardi jidħol ukoll biex jipprova jiddefendi lil Giulia Farrugia. Hemm proċessi li għaddejjin u qed irid isegwi dawn il-proċessi meta jasal il-waqt u qed jiddiskuti dak is-suġġett. Weġibtek. Grazzi. Żgur se qed jieħdu l-aqwa deċiżjonijiet. Jagħmel stocktake ta' dak li qed jiġri. Minix il-Ministru responsabbli ma serraħ rasek li hemm tajtek it-tweġiba. Napprezza x-xogħol tiegħek. Nifhem li trid issaqsi u nifhem li trid tmur lura bl-istorja. L-istorja ma nistax nagħtik xi ħaġa differenti. Risposta mhux l-istorja. L-istorja jinħallhom għal-ktib kodba ta' tfal. Jien irid immur lura. Tweġiba ta' Ministru. Tajtek tweġiba jekk jogħġbok xi żżid iktar kummenti minn dik li qed ngħidlek issa, it-tweġiba tiegħi li hemm proċess li huwa għaddej. Intom tiddiskutuh jiġifieri. Wieħed irid isegwi. Bħala gvern qed tiddiskutuh. Wieħed irid isegwi l-proċessi li hemm u d-deċiżjonijiet jittieħdu kif dejjem ittieħdu. Sa dan it-tant staqsejna lill-Ministru Aron Farrugia x'jaħseb dwar ir-rapporti tal-Awditur Ġenerali. Huma importanti u bħala gvern dejjem ħadna nota tagħhom u dinna fuqhom. Dan minkejja li l-Gvern għamel kompletament l-oppost u kien injora għal kollox ir-rapporti ibes tal-Awditur Ġenerali dwar il-kuntratt tal-Vitals. Kuntratt li qed jiswa lil Maltin u l-Lawċin €250,000 kull ġurnata. U li Konrad Mizzi kien rabat b'kundizzjoni li jekk il-Gvern Malti jinħall minnu ikollu jħallas pina ta' €100 miljun lil Vitals, jew fil-każ preżenti lil Stewart.